Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien ippreżentat b'kopja tal-ktieb Il-kelma ta' Edifene Kadami mill-awtur u ġurnalist James Aaron Ellul, ktieb li jitratta l-politika ta' Edifene Kadami tramet il-kelma tiegħu. James Aaron Ellul spjega lil kap tal-Partit Nazzjonalista kif dan il-ktieb janalizza d-diskorsi politiċi ta' dan il-politiku kbir li ħalla impatt fuq is-soċjetà Maltija. Sar li l-maħabba tiegħu lejn lingwa Maltija u lejn il-kelma li dejjem uża Edifene Kadami wassitu biex timbet imħabba ma' dan l-oratur u l-kelma li kien juża. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg irringrazza lill-awtur tal-li permess ta' dan il-ktieb elli n-nies jifhmu aktar id-diskorsi li kien jagħmel l-eks-Prim Ministru ta' pajjiżna. Diskorsi li bdew minn corner meetings fil-lokalitajiet u baqgħu għaddejjin sa' avvenimenti kbar li ġibdu l-eluf. Bernard Gregg qal li l-ktieb Il-kelma ta' Edifene Kadami huwa l-ewwel ktieb tax-xorti tiegħu li analizza l-għodda li kien juża Edifene Kadami biex iwassal il-messaġġ tiegħu, ktieb li huwa ċelebrazzjoni ta' kliem li bidlu l-kors tal-istorja politika ta' pajjiżna.